Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo nfexxjajar eks uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista b'kundizzjonijiet mentali wara li ma laqax kritika li saritlu dwar l-ammont miġbur fil-maratona ta' Diċembru li għadda u kritika fil-konfront tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia. L-argument żviluppa l-ġimgħa li għadda fuq il-profil soċjali ta' Facebook tas-Sur Arrigo wara li beda jappella lil partitarji nazzjonalisti biex jikkontribwixxu finanzjarjament għall-partit. Dan il-messaġġ sab ir-reazzjoni ta' bosta fosthom ta' Karmel Camilleri li ddeskriva lilu nnifsu bħala persuna li kien mitħla sew tad-dar ċentrali. Camilleri sfida bosta drabi lil Viċi Kap Nazzjonalista dwar is-somma ta' 650,000 euro li l-Partit Nazzjonalista qal li ġabar fl-aħħar maratona ta' ġbir ta' fondi. Huwa staqsa kif il-Partit Nazzjonalista diġà beda jeqret tal-flus meta ngħad li nġabret somma daqstant kbira. Arrigo ħalef li s-somma kienet vera u li kienu bl-irċevuti, dikjarazzjoni li bl-ebda mod ma konvinċit lill-eks uffiċjal nazzjonalista. Qallu li jirċevuta jagħmlu kemm iridu u jaf kif isiru l-affarijiet għax kien ikun fid-dar ċentrali. Żied jirrimarka li ħadd ma jiċċekkja l-irċevuti u kif ċertu nies li kienu jiġbru ċuċata din id-darba ġabru l-eluf. L-eks uffiċjal nazzjonalista kellu kritika wkoll fil-konfront tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia. Fakkar fl-allegazzjonijiet serji li għamlet kontrih il-blogger Defni Karwana Galizja fosthom li daħħal eluf ta' euro mill-prostituzzjoni, id-djun li għandu mal-banek u mad-Dipartiment tat-Taxxi Interni. Fakkar ukoll fil-libelli irtirati minn Delia ftit sigħat wara l-mewt ta' Karwana Galizja. Għattajiru l-insulti li qala minn nazzjonalisti qrib Delia, Camilleri wieġeb li huwa kien fil-partit, moġbux Delia u tala għaxritu. Huwa qal li jrid partit b'lider serju, integru, onest u sinċir u li skontu Delia m'għandu xejn minn dawn. Kien hawn li l-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo attakka lil Camilleri u qallu li għandu breakdown u depression u żied jgħidlu get a life. Kummenti li ġab ir-reazzjoni ta' Romina Brinkat li rrimarkat l-insensittività ta' Arrigo fil-kumment tiegħu. Qalet li dan ma kienx kumment sabiħ u mistenni minn Viċi Kap ta' partit. Sostniet li waqt li l-ħin kollu qed nagħmlu ħilitna biex inneħħu l-istigma minn fuq il-mart mentali, il-kumment tiegħu ma kienx xieraq. L-eks uffiċjali nazzjonalista staqsa kif Arrigo jista' jsejjaħ lilu nnifsu membru parlamentari b'dawn il-kummenti fil-waqt li sostna li kien jagħmlu aktar serju. Kien biss wara dawn il-messaġġi li Arrigo għamel apoloġija għall-kummenti.